من ġewwa tqanqal bil-ħniena. Il-ħniena wasltu biex isir wieħed minna. Imma aħna x'qed tqanqalna minn ġewwa eżistijej, x'qed iċaqlaqna, x'qed jimmotivana, jew isna ċabsa reqdin bla fidi berdin kiesħa. Insaħħu l-bankijiet tal-Knisja. Meta hemm l-esperjenza profonda tal-Ispirtu Santu ġewwa fina, li kif jgħidilna San Pawl fl-Ittra Rumani kapitlu 5 vers 5, huwa l-imħabba tal-Alla msawba fi qlubna. Allura noħorġu mill-apatija, allura noħorġu mill-bruda, allura noħorġu mill-kesħa li xi drabi ddawwar qalbna u l-knejjes tagħna u l-komunitajiet tagħna. Imma noħorġu b'qawwa vibranti u soda, b'entużjażmu, b'kuraġġ, b'ħila, determinazzjoni, qawwa li l-Apostli uraw f'Pentekoste li toħroġ minn din l-imħabba tal-Alla l-bniedem. Eżistijaj, irrid ikunna dil kompassjoni. Jekk m'għandniex dil kompassjoni, nispiċċaw knisja ta' kundanni. Nispiċċaw persuni li nikkundannaw il dawk li ma jemlux fi Kristu. Imma Ġesu ma ġiex biex jikkundanna d-dinja, imma biex kull min jemmen fih salva jkollu l-ħajja ta' dejjem. L-attitudni ta' Ġesu eżistijaj mhix tal-kundanna, ma hija tal-ħniena tal-imħabba li twassal il-bniedem biex jesperjenza l-imħabba tal-Alla. Ġesu jikkundanna dnub imma frott tal-kompassjoni lejn il-bniedem għax ma jridx jara l-bniedem ikompli jbati u mjazzar. Aħna jeħtieġ li nitlu f'din il-kompassjoni. Aħna jeħtieġ li niċċaqalqu. Jeħtieġ li nħallu l-Alla jmissilna qalbna. Jeħtieġ li nħallu l-Alla jpoġġi f'qalbna l-imħabba tiegħu għall-bniedem. U jekk din l-imħabba mhijiex hemm, allura rridu ngħidu lil nfusna. Irridu nistaqsu lil nfusna. Irridu nitolbu l-grazzja. Mulej misli qalbi. Mulej misli qalbi. Mulej ibdilni. Mulej tħallinix kif jiena. Kif nistu eżistijaj? Nirċivu din l-imħabba profonda ta' Ġesu dil-kompassjoni tiegħu għal-midneb. Naħseb wieħed mill-ikbar modi li anke l-qaddisin ħafna qaddisin jipproponunna fosthom jiġini San Alfons Maria de Liguori, San Franġis d'Assisi, San Pio tal-Pjagi, Santa Faustina Kowalska, Santa Margherita Maria Lacoque. Hija il-meditazzjoni fuq il-passjoni ta' Ġesu. Jekk aħna rridu maħbubin tiegħi nidħlu fil-verità f'din l-imħabba tal-Alla l-bniedem, għandna bżonn nimmeditaw ta' spiss id-batija ta' Ġesu. Għaliex meta aħna nimmeditaw, meta aħna l-ħsibijiet tagħna iwasluna biex nirriflettu, eżistijaj. Kemm Ġesu batalina, allura l-qalb tagħna tibda titbiddel bil-mod il-mod. Mela nħeġġitkom jekk hemm mod kif aħna neħlu f'din il-kompassjoni ta' Alla l-bniedem hija li mmeditaw ta' spiss il-passjoni. Il-Knisja għalhekk tagħtina l-Via Sagra pereżempju. L-isfortunatament xi drabi ir-riduċejni hija sempliċement eżerċizzju fi żmien ir-Randan jew eżerċizzju nhar ta' ġimgħa, imma eżerċizzju ta' talb isu dmir, dover, devozzjoni, sejħlu l-trid. Pjuttost il-Via Sagra għandu jkun mument li lidi konvertini f'dan l-aspett. Il-konverżjoni tkompli meta jiena u tilħaq l-quċċata tagħha meta jien nidħol fil-imħabba ta' Ġesu u nibda nħobb l-istess imħabba tiegħu sakemm ma wasalx li jiena nħobb l-istess imħabba ta' Ġesu lil midneb, jien għadni minix persuna konvertita. Jien għadni minix persuna mibdula. Mill-eżistijaj l-ewwel ħaġa l-meditazzjoni tal-passjoni ta' Ġesu imqanla mill-imħabba. Alla hekk ħabb id-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintelefx ma jkollu l-ħajja ta' dejjem. It-tieni mezz eżistijaj hija devozzjoni ġenwina lejn l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu eżistijaj huwa dak li jpoġġi fina dak kollu ta' Ġesu. Ġesu għalinna u jieħu minn dak li hu tiegħi u jagħtih lilkom.
L-Ispirtu Santu ipoġġi fina l-istess imħabba ta' Kristu. Mhux jallimna dwarha, mhux jinformana dwarha, mhux jurijilna imma jagħtijilna. Immaġna jkollok heart transplant, jiġifieri jaqlawlek qalbek u jtuk qalb oħra, di mhux jqogħdu jkellmuk dwarha, mhux jqogħdu jgħidulek se jagħmlulek, mhux jurulek f'xi DVD, f'xi video, f'xi ritratti, f'xi ktieb. Din jagħtuwilek vera. Vera. Din issiba tħaddem il-ġisem tiegħek. Issib qalb ġdida f'qalbek li tibda taħdem u tiffunzjona u tikħajja ġdida. L-Ispirtu Santu, jekk nista' nsejjaħlu hekk biex tifhmuni, huwa il-qalb ta' Ġesu. L-Ispirtu Santu huwa il-qalb ta' Ġesu. Illi meta l-Ispirtu ġie mogħti lilna, l-imħabba tagħna ġiet mogħtija lilna. Mela fl-ewwel mument il-kontemplazzjoni tal-passjoni ta' Ġesu qegħdin nagħmlu l-parti tagħna, li nikkontemplaw, nitolbu grazzja. L-Ispirtu hija l-parti ta' Alla. Ili din hija grazzja li aħna rridu nirċievu. Ħaġa oħra eżistijej tielet aspett kif aħna jista' jgħinna hija l-Ewkaristija mqazza. L-Ewkaristija eżistijej aħna meta nitqardnu nimtlew bl-Ispirtu Qaddiż, nimtlew bil-preżenza ta' Ġesu fina. X'mument iktar intimu, x'mument iktar għoli jista' jkollna jekk mhux it-qarbin imqaddes, jekk mhux l-Ewkaristija mqazza, illi ddaħħalna eżistijej f'din l-imħabba kbira li Ġesu għandu għal kull wieħed waħda minna mo speċjali għal dawk li huma mbedin minnu. Niftakru kliem Kristu għalilna t-tabib jiġi għal minnu marit, bin il-bniedem ġi fittex u jisalva il-midinbin. Fl-Ewkaristija eżistijej naraw li mhux biss l-iben Alla jsir bniedem, imma jsir jiċċekken taħt ixbijat tal-ħobs il-mbit. Ipoġġi lilu nnifsu daqshekk ċkejken eżistijej. L-imħabba waslitu biex jiċċekken u jingħata. Meta aħna nibdew neħtlu f'dina u naqsmuha ma' Ġesu jaqsam magħna. Allura nibdew nieħdu l-attitudni l-ġdida li aħna għandu jkollna lejn ħutna li huma l-bogħod minn Ġesu. Insewx għadna fuq l-ewwel aspett il-kompassjoni f'katekeżijiet oħrajn nirriflettu fuq l-4 punti l-oħrajn li nixtieq naqsam magħkom illum qed nieħu biss l-ewwel wieħed, il-kompassjoni. Ir-raba' mod eżistijej kif aħna nistgħu nikbru f'dil kompassjoni lejn il-midneb hija li neħtlu fil-qalb immakulata ta' Marija. Li aħna neħtlu fil-imħabba ta' Marija. Marija eżistijej kienet hija illi kontemplat il-Ġesu fuq is-salib, għexitu miegħu fuq il-Kalvarju. Marija li kienet preżenti fiċ-ċenaklu u rċiviet l-Ispirtu Santu, u Marija illi fil-komunità tal-Knisja ta' Ġerusalem tal-bidu kienet tieħu sehem mal-ewwel insara fil-Qudiesa, fil-qsim tal-ħobs fl-Ewkaristija. Marija kienet titqarben tirċievi il-bina Ġesu. Marija l-mudell ta' daw it-tliet affarijiet li qed ngħidilkom. U allura Marija eżistijej. Meta qed nitkellmu mill-qalb immakulata ta' Marija, qed nitkellmu minn dil-qalb li mhux biss hija ħielsa mid-dnub, imma dil-qalb mimlija bl-imħabba mimlija ħnina u kompassjoni Alla lejn il-midneb. U allura meta aħna nimitaw il-Marija, meta aħna neħtlu faqda ma' Marija mod speċjali bit-talba ta' Rużarju, Marija li hija l-medjatriċi tal-grazzja, hija dik li tinterċedi għalina, taqlanna l-grazzja u twaslilna l-grazzja ta' din il-bidla tal-qalb li titbiddel bl-imħabba Alla mimlija kompassjoni lejn il-midneb. Ir-Rużarju eżistijej jgħinna neħtlu f'din l-esperjenza ta' Marija. Ir-Rużarju huwa talba mal-Madonna kif kienet l-ewwel Knisja titlob qalb waħda ma' Marija. Ir-Rużarju jagħmilna qalb waħda ma' Marija f'din l-imħabba lejn il-midneb. U naraw li Marija turi din l-imħabba lejn il-midneb eżistijej kif ġie semmejt. L-interventi kollha ta' Marija fil-Knisja ma nifhmuhomx jekk ma nifhmux li Alla miġnun fuq il-bniedem, li Ġesu jħobb il-bniedem u jagħmel kull sforz, kull mezz biex jiġbed il-bniedem lejh, inkluż li jibgħat l-ommu fostna eżistijej fil-Knisja.
Għalhekk kif ġiet naraw il-Madonna tidher, il-Madonna tibki, il-Madonna tagħti sinjali. Ħafna drabi nitlu f'ħafna komplikazzjonijiet f'daw il-ġrajiet meta jseħħu fil-Knisja, ovvjament il-Knisja tuħu l-prudenza kollha l-għaqal u d-disċerniment tagħha, però ma nistaqgħux ninsew li dawn ikomplu fuq il-loġika tal-inkarnazzjoni li Alla jintervjeni fil-ħajja tal-bniedem għax Alla jħobb il-bniedem. U ma kollha sinjali u ma kollha ċans ġdid li Marija tagħti bil-permess ta' Bena Ġesu biex tkompli turi l-imħabba tal-Alla l-bniedem. Allura eżisti biex nagħlaq qegħdin ngħidu isma'. Meta aħna ngħixu f'soċjetà li ma temminx, l-ewwel attitudni tagħna rid ikollna il-kompassjoni. L-imħabba ħnina talla quddiem id-dnubiet li naraw, quddiem il-miżerji li nsibu, quddiem realtajiet li huma kontra l-Vanġelu. Il-kompassjoni l-imħabba ħnina mhix li għaddi kollox, tafux. Darb'oħra nirriflettu ftit fuq il-verità, mhijiex li għaddi kollox. Imma li aħna ikunu preżenza li salva. Knisja li ssir strument ta' salvazzjoni u mhux ta' dannazzjoni għal persuni oħrajn. Jien qed inħares lejħija mela napplikaw da fil-konkret, lej martek, lej żewġek, lej ibnek, lej ħuk, lej sħabek fuq ix-xogħol, lej il-ġirien illi ma jemnux. Il-preżenza tiegħek fosthom tkun waħda ta' kompassjoni. Kompassjoni ġejja mill-kelma kumpatire, tbati ma. U x'inhi d-tbatija? Id-tbatija ta' min ma jemminx. Min ma jemminx m'għandux tama. Min ma jemminx m'għandux din l-imħabba vera f'qalbu. U inti titbati għax da m'għandux. Għax hija tbatija spiritwali xi kultant tibatu inqas għan-nies, iktar titħassar minn taraħ marit fiżikament, però din nitalmu nitħassru il-minu marit spiritwalment. U rajna li dil-kompassjoni nistgħu nikbru fiha jekk aħna nimmeditaw is-salib ta' Ġesu l-passjoni tiegħu, nitolbu l-Ispirtu Santu li jagħtina dil-kompassjoni, ninaqdu ma' Ġesu fiha fl-Ewkaristija, nkunu maqudin momna Marija li hija l-ikona l-ikbar sinjal ta' dil-kompassjoni ta' Ġesu għall-bniedem. Jekk nagħmlu dan, il-mulħet naslim.